Qed nisfidaw lil min irid biss il-vot taż-żgħażagħ iżda ma jridx jagħtihom post għal Joseph Muscat. Nisfidaw lil min jinsinwa li ż-żgħażagħ mhumiex ta' min jafdhom. Il-Partit Laburista għal Joseph Muscat qiegħed jisfida l-linja politika tas-soltu billi jinvesti fiż-żgħażagħ għaliex dawn iħossu s-sinjali u l-polz ta' żminijiet. Kapaċi imexxu baqal u l-għaqal iġġib l-istabilità. Li nafdaw l-żgħażagħ aħna maħniex qegħdin nissugraw. Li llum il-ġurnata qegħdin hawnhekk biex nħeġġu aktar żgħażagħ, illum biex jipparteċipaw b'mod ta' frontline għal ħajja politika lokali, il-Partit Laburista mhux qed jissogra, il-Partit Laburista qiegħed jinvesti. Joseph Muscat qal li l-Partit Laburista huwa sempliċement għodda li l-Moviment tal-Progressiv u l-Moderati jrid juża biex iġib bidla fosthom fid-drittijiet ċivili. Qal li dan huwa moviment li lest jitkellem ċar dwar id-drittijiet tal-istudenti. Il-żmien tan-numerus clausus b'isem jew ieħor kien ħażin qabel huwa ħażin issa wkoll. U mhuwiex aċċettabbli li bqa' jkollna studenti li għandhom ħolma f'ħajjithom u ġimagħtejn qabel ma jaraw dik il-ħolma sseħħ, xi ħadd fil-burokrazija jiddeċiedi, le, int m'għandniex post għalik. Moviment li jitkellem dwar il-bżonn ta' rikonoxximent għal koppji tal-istess sess. Dwar l-IVF, Joseph Muscat qal li qatt m'għandniex liġi fuq dan il-qasam, minkejja li ż-żewġ naħat tal-Kamra ilhom aktar minn sena li qablu fuq rapport għall-IVF f'Malta. Dwar il-Kunsilli Lokali, Joseph Muscat qal li żmien il-Kunsilli kif nafuhom illum spiċċa. Qal li dawn m'għandhomx ikunu estensjoni tal-Gvern iżda l-avukati tal-familji u taċ-ċittadini. Joseph Muscat qal li lest iġib din il-bidla fil-Kunsilli anki jekk jitlef l-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. U għalhekk nistieden liż-żgħażagħ biex flimkien ma' tim ta' nies li diġà jeżistu fil-Kunsilli Lokali li qed jifhmu li hemm bżonn din il-bidla ta' idea ġdida għall-Kunsilli Lokali, l-appell tiegħi huwa lejn iż-żgħażagħ. L-appell tiegħi huwa lejn iż-żgħażagħ biex ikunu huma flimkien magħna il-mutur ta' din il-bidla.